450 resident f'San Vincenz de Paul se jibdew igawdu minn sistema diġitali ġdida bl-isem ta' dashboard. Din is-sistema diġitali se tajn sabiex jitjieb l-aċċess għall-informazzjoni medika ta' residenti. Dan tħabbar waqt konferenza l-aħbarijiet li fiha ġie spjegat li bis-sistema tad-dashboard professjonisti bħal tobba u infermiera ikunu jistgħu ikomplu fejn ikunu ħallew professjonisti qabilhom u jkunu jistgħu isegwu l-istorja medika tal-pazjenti b'dettalji dwar kull pass ta' trattament li jkun ingħatalhom. Din is-sistema li diġà tintuża fl-Isptar Mater Dei issa se tibda tintuża madwar 550 professjonist mediku li jaħdmu f'din ir-residenza. Ġie spjegat li din is-sistema tintuża biex taħżen id-dettalji ta' kull laqgħa tal-professjonist mal-pazjent, dettalji tal-pazjenti u riżultati ta' testijiet bħal dawk tad-demm, il-mediċini li jkunu qed jingħataw informazzjoni dwar il-ġestjoni tal-pazjent u episodji notevoli li jseħħu tul it-trattament fl-isptar. B'din is-sistema avvanzata għandu jkun hemm kontinwità aħjar fil-vjaġġ mediku tal-pazjent, jittieħdu azzjonijiet meħtieġa fil-ħin u jitnaqqas iċ-ċaqliq fiżiku tal-files ma' kull pazjent. Il-Ministru responsabbli mill-anzjanità attiva ġewwa Etienne Bela qal li l-qudiem din is-sistema se tiddaħħal ukoll fir-residenzi l-oħrajn tal-Gvern għall-anzjani. Il-Ministru Abela qal li din is-sistema hija xhieda tal-bżonn kontinwu ta' ħidma li tkompli tixpruna il-qalba diġitali.